Nicolas Zammit, tifel ta' 7 snin mill-Qrendi tilef ħajtu traġikament meta spiċċa maffeċ minn gaffa f'barriera li tinsab fl-inħawita ta' Kandja fl-Imqabba. L-inċident seħħa l-ħabta tas-7 u 5 tal-ħamis filgħodu meta għal xi raġuni jidher li gaffa li kienet ipparkjata fuq rampa fil-barriera imxiet waħedha blura bil-konsegwenza li għaddiet minn fuq it-tifel li nserta qudiema. L-ewwel li ntebaħ bl-inċident kien in-nannu tat-tifel li b'kemm kellu saħħa tela jiġri fil-bażi tal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit li tinsab faċċata tat-triq biex jitlob l-għajnuna. Minn hawnhekk katt ta' pulizija li kienu qegħdin iħejju għal ġurnata xogħol niżlu f'kemm trott salib fil-barriera fejn sabu xena taqsim il-qalb. Sorsi qalu li waqt li l-pulizija ċemplu għall-ambulanza pruvaw jagħtu wkoll l-ewwel għajnuna li ċkejken Nicolas. Ftit ħin wasal fuq il-posti mediku immexxi mit-tabib tal-emerġenza Dr. Jonathan Joslin. Madankollu it-tifel ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Mal-wasla tal-ħers fuq il-post kien hemm xeni taqsim il-qalb fid-daħla tal-barriera meta bosta qraba tat-tifel fosthom ommu u missieru deru jaslu fuq il-post. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Josette De Micoli li ħatret bosta esperti biex jgħinuha fosthom it-tabib forensiku Mario Scerri. Fil-barriera waslu wkoll uffiċjali mill-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Bħala parti mill-investigazzjonijiet u fil-preżenza tan-nannu u missier il-vittma, il-Pulizija iddokumew dak kollu li kien hemm fil-barriera li seta' wassal sabiex seħħ l-inċident fatali. L-aħbar tal-mewt ta' Nicolas, iż-żgħir tal-familja Zammit, ġabet ukoll niket fost sħabu tal-iskola primarja tal-Qrendi u tan-nursery tal-Qrendi li fuq Facebook qalu li jinsabu imbikma bil-mewt tiegħu. Qalu li ġimagħtejn ilu Nicolas ħassem fil-kunċert tal-Miliet fejn kellu il-parti tat-tifel li hija tiferraħ lil Ġesu Bambin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.